Għal sena oħra fil-lokalità tal-Qrendi kien organizzat il-Festival Agrarju tal-Patata, festival li laqqa flimkien it-tradizzjoni, il-kultura u d-divertiment. L-agrikoltura u partikolarment il-patata huma l-iktar affarijiet li rappreżentaw il-karatteristiċi tal-Qrendi. Dan il-festival serva bħala attività għall-familja kollha fejn wieħed apparti li jara l-makkinarju li jintuża fl-għeliqi seta' jgawdu wkoll minn divertiment u ikel agrikolu. Żar dan il-festival il-kap tal-Partit Nazzjonalista Għal. Għal darb'oħra l-kap tal-Partit Nazzjonalista kien viċin in-nies u kellu l-opportunità li jiltaqa' mal-produtturi tal-patata u ma' min kien qed jesebixxi l-prodotti tiegħu kif ukoll ma' dawk li sabu l-ħin li jżuru din il-wirja agrarja. Matul din iż-żjara l-kap Għal żar ukoll il-kappella tal-Maqluba li ġiet restawrata fl-aħħar snin permezz ta' fondi mill-Unjoni Ewropea. Preżenti għal dan il-festival kien hemm ukoll grupp minn ġemellaġġ mill-Irlanda ta' fuq li ġie f'pajjiżna ftit jiem biss qabel ma titella wirja simili f'pajjiżhom.